Signori, Maestro Paul Abela. Ħalli għax-xemx fitluħa bħal finżula Issibet mill-istrieħ iġbarijiet ħallih il-qamar jilab mal-iżbula tal-qamħa li trid tmut biex trod ħajjiet. Kemm mhux sabiħ jekk jisbaħ bla ma jidlam jew jidlam bla mal-qalb bil-biżat ħabba. Kemm mhux sabiħ jekk tibqa' tiddi l-kewba se jsib il-porzajiet fuq mewġi sabbat ħsieb. Kemm mhux sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar